Ħadd ma weġġa wara li ċediet parti mis-suffett tas-sala tal-iskola primarja ta' Ħalaxa. Skola li għadha kif ġiet rinnovata din is-sena stess. Skont informazzjoni li waslet lil Net News, jidher li fil-ħin li fih waqa' parti mis-suffett kien hemm fis-sala kemm għalliema kif ukoll numru ta' studenti u minkejja li dawk preżenti ħelsu ħafif spiċċaw ħadu qata kbira xinraw is-suffett bl-affarijiet li kien hemm fih niżlina l-isfel. Tant li persuna li kuntattjatna għaltinna li huwa b'miraklu li ħadd ma weġġa. Ġenituri li tkellmu ma' Net News għalunna li jinsabu maħsuda immens b'dak li seħħ u qatt ma pretendew li fi skola rinnovata seta' jiġri każ bħal dan għalkemm persuna oħra għaltinna li din is-sala kif ukoll is-saqaf tagħha kien tlesta malajr fi ftit jiem. Dan minkejja li x-xogħol ta' manutenzjoni fuq din l-iskola kien ilu li beda aktar minn 12 xahar qabel bdiet is-sena skolastika l-ġdida. Il-proġett f'din l-iskola li tagħmel parti mill-Kulleġġ San Benedittu kien inkluda il-bini ta' sular ġdid fuq il-binja eżistenti. Dan fil-waqt li sar ukoll xogħol ta' modernizzar u tisbieħ mill-FTS fuq il-parti l-antika tal-istess skola. Xogħol li tlesta f'Settembru ta' din is-sena. Dan l-inċident bla dubju ta' xejn iqajjem inkwiet kbir fost il-ġenituri kollha li għandhom it-tfal tagħhom li jattendu skejjel li għadhom kemm ġew rinnovati. Kif inċident bħal dan seta' kellu konsegwenzi ħafna iktar koroħ. Sissa għadu mhux ċar jekk il-fondazzjoni għall-iskejjel ta' għada ix tinvestiga b'mod indipendenti x-xogħol li sar f'din l-iskola u jekk hemmx suffetti oħrajn li saru fl-istess proġett. Intant dan l-inċident ġie rrappurtat ftit tal-ġimgħat biss wara li saqaf ieħor ċeda fl-iskola tal-MKAS ta' Raħal ġdid li ma' inċident kien ir-raġuni għalfejn numru tal-lezzjonijiet kellhom isiru online.